It-talim tal-informatika għall-anzjani u l-persuni b'diżabilità se jibda jsir b'xejn fil-Kunsilli Lokali madwar Malta u Għawdex, dan wara li ġie ffirmat ftehim bejn il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tat-Teknoloġija Informatika, il-FITA, u l-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali. Il-ftehim kien ippresedut mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Kita Zzopardi-Tanti, u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafa Civelli. Il-Kap Eżekuttiv tal-FITA, Carlos Tivala, tkellem dwar ir-rilevanza ta' dan il-ftehim. Konna ilna nistiednu il-klijenti tagħna jiġu fl-uffiċini tagħna, mentri b'dan l-agreement aħna nkunu nistgħu noħorġu barra fl-irħula Malta u Għawdex ħanejnu il-klijenti tagħna kif ngħidu bl-Ingliż on-site. Minnaħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, qal li dan il-ftehim se jwassal għal aktar xogħol f'dat fih dan il-Kunsilli Lokali. U ma tistax titkellem fuq inklużjoni jekk inti ma tinkludix il daw il-persuni li wkoll għandhom bżonn assistenza u ċertament allura il-Kunsilli Lokali jridu jkunu katalisti biex din għajnuna tasal anki għandhom.